Hibernians kellhom jistennew sadisa' minuti minn tmiem il-partita sabiex kisbu rebħu 3 punti li bihom telgħu fl-ewwel post tal-klassifika. Logħba pjaċevoli li offrit xejn anqas minn 5 gowls bejn Żejtun Corinthians u Hibernians. Bidu mill-laqwa l-Paolites fejn fl-ewwel tentattiv tagħhom wara 15-il minuta kif kien mistenni fetħu l-iskor Jay Craig ta' passaġġ fil-baxx li xogħla xogħdija li mill-viċi ma żbaljax biex poġġa lill-Hibernians minn fuq. Erba minuti biss wara Paolites jirdu pjaw permezz Jurgen de Gabriele li sera ballun tajjeb fuq daqqa ta' ras blura ta' Herrera u wara qabbes minn fuq il-goalkeeper Kone li minn naħat jew ħareġ ħażin. Fis-36 minuta Żejtun naqsu l-iskor meta Kamar twaqqaf il-kaxxa minn Almeida da Silva bir-referi Stefan Paċ li kien qed jirritorna fil-Premier wara waqfa qasira jordna penalti l-istess plejer m'11 metru ma żbaljax biex għamel l-iskor 2-1. Erba minuti biss wara Defex b'azzjoni personali u xut minn barra kaxxa kbira qelep għal kollox il-Kalea Cremona għal 2-2. Biex 9 minuti minn tmiem il-partita wasil il-gol ta' rebħa l-Hibernians, Jay Greg m'11 metru jikkonverti wara li Zikwer twaqqa fil-kaxxa. Riżultat finali Żejtun Corinthians 2, Hibernians 3.